Il-ġimgħa l-oħra, l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda adottat riżoluzzjoni mresqa mill-Liechtenstein li titlob li l-ħames membri permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà jiġġustifikaw l-użu tal-vito. Il-Karta tan-Nazzjonijiet Magħquda tagħti liċ-Ċina, lill-Franza, lir-Renju Unit, lir-Russja u lill-Istati Uniti is-seta li jużaw il-vito biex jimblukkaw riżoluzzjonijiet tal-Kunsill tas-Sigurtà li tiegħu huma l-uniċi membri permanenti. Dan il-privileġġ kien nagħta lilhom minħabba semgħulini tagħhom biex twaqqfet in-Nazzjonijiet Magħquda wara t-tieni gwerra dinjija, bilan li jkun hawn aktar paċi u sigurtà madwar id-dinja. Ir-riżoluzzjoni tal-Liechtenstein tgħid li l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda għandha tiltaqa' awtomatikament fi żmien 10 tiegħem kemm il-darba jintuża l-vito fil-Kunsill tas-Sigurtà minn wieħed mill-istati membri permanenti tiegħu. Madankollu, ir-riżoluzzjoni ma torbotx u jekk xi wieħed mill-membri permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà ma jkunx irid jiġġustifika għaliex ikun uża l-vito ma jistax jiġi sfurzat jagħmel dan. Ir-riżoluzzjoni tal-Liechtenstein kienu warajha tlieta mill-membri permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà nnifsu, ir-Renju Unit, Franza u l-Istati Uniti, flimkien ma' 80 pajjiż ieħor fosthom Malta. Iż-żewġ membri permanenti l-oħrajn tal-Kunsill tas-Sigurtà, jiġifieri r-Russja u Ċina, ma daħlux fiha. Minħabba li kien evidenti li r-riżoluzzjoni kellha appoġġ qawwi ħafna fost l-istati membri tan-Nazzjonijiet Magħquda ma ntalabx votu l-miżura ġiet adottata b'konsensus. Ir-rappreżentant permanenti ta' Malta n-Nazzjonijiet Magħquda fi New York, Vanessa Frazier, iddeskrivit dan l-iżvilupp bħala wieħed storiku u spjegat għaliex Malta tat l-appoġġ tagħha. Malta kienet issostenet din ir-riżoluzzjoni mill-bidu ma li ġiet proposta bħala inizjattiva lilna mill-Liechtenstein. Għaliex Malta temmen fi proċessi multilaterali u f'soċjetà bbażata fuq ir-regoli. Hija tkellmet ukoll dwar x'temmen Malta dwar il-privileġġ tal-vito. X'aħna, speċjalment il-pajjiżi żgħar, nemlu li l-vito huwa mekkaniżmu li mhuwiex biss privileġġ imma iżdejja responsabilità. Responsabilità li għandha tintuża b'kuxjenza. U b'dan il-mekkaniżmu sa nissolidifikaw is-sejħiet tagħna l-aktar armonizzazzjoni bejn iż-żewġ organi ewlenin tan-Nazzjonijiet Magħquda li huma l-Assembleja Ġenerali u l-Kunsill tas-Sigurtà. Kif ukoll qed introduċu aspett morali, iktar trasparenza, responsabilità u rilevanza dwar l-użu tal-vita. Min barra l-ħames membri permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, hemm ukoll 10 membri mhux permanenti li jiġu eletti kull sentejn, iżda dawn ma jkollhomx id-dritt tal-vito. Malta bħalissa għaddejja b'kampanja internazzjonali biex tikseb siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà fil-perjodu bejn l-2023 u l-2024.